Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Gigi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal! Kif intom? Ħanejdilkom. Illum kont lest biex imur nieħu għawma. Imma ħej, it-temp m'għadux bħas-sajf, mhux hekk. Naqra, it-temp qed jaqleb. Filli kellna sħana u xemx biss u issa nibdew naraw naqra aktar sħab lawn u lem. Kultant tagħmel xi ħalba xita, jibda jidlam aktar kmieri u tibda tiżdied xi daqsxejn żgħira kesħa u x'vera. Issa nibdew naqsu mill-ġelati u nibdew nżidu aktar xi magħha li bsħun jew xi naqra kokotin u x'vera. U anke l-ħwejjeġ. Fil-ħarifa nibdew nilbsu aktar ħwejjeġ mis-sajf imma mhux ħafna aktar ta' għax jibdew joħroġilna ħafna għaraq mbagħad. U fil-ħarifa daqqa tkun daqsxejn sħana u daqqa aktar frisk. It-temp ngħidulu jkun qed jilgħab daqqa sħun u daqqa frisk. Imma pereżempju fis-sajf ikollna biss flokkijiet bil-kmiem qosra u fil-ħarifa nibdew nilbsu aktar flokkijiet bil-kmiem twal jew inkella flokk bil-kmiem qosra u xi ġakketta ħafifa fuqha. Fis-sajf nilbsu xi shorts u fil-ħarifa nibdew nilbsu aktar pliezet. U mbagħad meta tkun xi ġurnata kiesħa aktar mis-soltu, nitgewżru f'xi ċalla jew xi skufja ħanżommu sħan. Ħanitefgħu nixorbu dik id-daqsxejn kokotina wkoll. Illum is-sema kemm xejn imsaħħab u l-ajru daqsxejn frisk. It-temp qed jibda jaqleb mis-sħana tas-sajf għal tempna aktar kiesaħ tal-ħarifa. Però l-ħbib tagħna, Zizi u Meme xorta jistgħu jilagħbu għall-arja quddiem ir-razzett. Kemm Zizi u anke Meme libsin aktar ħwejjeġ mis-soltu, libsin ħwejjeġ aktar adattati għall-ħarifa. Zizi libsa par boots biex jekk tirfes f'xi għadira u jtir l-ilma ma jixxarbulix saqajja u jiksħula. Għandha wkoll xalla mdawra monqa biex iżżomm onqa u griżmeha sħan. Meme wkoll libsa boots. Il-boots ta' Meme isfar u l-boots ta' Zizi aħmar. Meme u Zizi it-tnejn li huma jħobbu jaqbżu fl-għadajjar. Meme libsa inċirata tax-xita biex jekk tqattar ix-xita ma tixxarrabx. Ara Gigi. Il-laħwa x'tirtri Gigi, int kollox sew. Gigi donnu li qed iħoss il-bart. Mhux bil-fors Gigi, m'intix liebes tajjeb għat-temp tal-lum. Zizi qed tgħid lil Gigi biex imur jilbes xi skufja, xi boots u xi ġakketta ħafifa. Gigi qed jgħidilhom li għandu karkur, malja u flok ta' ċingi u se jirbes lilhom. Imma żomm ftit Gigi, karkur, malja u flok ta' ċingi huma ħwejjeġ li nilbsu fis-sajf meta tkun ħafna sħana u mmorru xi ġurnata ħdejn il-baħar. Illum it-temp mhux hekk. Gigi qed jikkonfondi. Ma jaf se jaqbad jilbes. Sadattant, Zizi qed tislef xalla minn tagħha lil Gigi. Grazzi Zizi, kemm int qalbek tajba. With
Imnalla ġejtu? Għandi bżonkom. Mela, isimgħu waħda din. Għandi din il-gwardarobba kollha mimlija ħwejjeġ. Imma il-ħwejjeġ li għandi fiha imħaltin. Hemm minnhom tajbin għal ġenet sħan, bħal ġenet tas-sajf, u għandi oħrajn aktar tajbin għal ġenet kesħin. Bħal meta jibda jaqleb it-temp fil-ħarifa. Mhux hekk. Irrid inqassamhom tas-sajf għalihom u ħwejjeġ tajbin għall-ħarifa u x-xitwa għalihom. Għajnuni? Għala, il-ħwejjeġ tajbin għal-ġranet sħan nitfawhom fil-qoffa tax-xelluk u l-ħwejjeġ tajbin għal-ġranet friski fil-qoffa tal-lemin. Sewwa? L-ewwel wieħed, flok ta' ċingi, mela, meta nistgħu nilbsu dan? Meta tkun isħana? Jew meta jaqal frisk? U żgur li meta tkun isħana. Ieħor, flok ta' suf bil-kmiem twal. Naħseb jekk nilbsu fis-sajf, ta' kemm joħroġ li jara. Dak għal meta jkun il-frisk u l-kesħa tajjeb. It-tielet biċċa ħwejjeġ, boots tax-xita. Ma nafx taħsbu intom, però jien qatt ma rajt il-ħadd fuq il-bajja li bes boots tax-xita, mhux hekk. Nitfgħu fil-qoffa tal-lemin. Skufja. Din naf fejn irridu nitfgħuha jien. Intom tafu? Ekku, mal-ħwejjeġ tal-ġenet friski. Fuq il-lemin. Ara, għandi din. Malja tal-hawn. Ifhem. Min imur jom kemm fil-ġenet sħan u anke fil-ġenet kesħin, speċjalment jekk tmur tom f'xi pixxina fuq ġewwa, però xorta se npoġġiha mal-ħwejjeġ tas-sajf. Għandi l-aħħar oġġetta. Din ix-xalla sabiħa li ma naħa se nitfagħha jien. Xelluk jew lemin. Proset! Ix-xalla nużawha fi-ġranet friski u kesħin ukoll. Żgur li mhux fis-sajf. Grazzi tal-għajnuna li tajtun illum tfal. Bis-saħħa tagħkom issa jista' jkolli gwardarobba tal-ħwejjeġ daqsxejn aktar pulita u mqasma sew ukoll. Narakom tfal. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġaw narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.